3 ta' Awwissu, Santa Lidja għexet fl-ewwel seklu. Din il-qaddisa tissemma fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli, kapitlu 16, versi minn 14 u 15. Kienet minn Tijatira, post fil-provinċja Rumana tal-Asja, imsemmi ħafna għaż-żeba tad-drab tal-porpra, lewn aħmar. Kienet tgħix fil-belt ta' Filippi, tinnegozja f'dan id-drab meta San Pawl wasal l-ewwel darba f'din il-belt għal-ħabta tas-sena 55. L-atti jgħidulna Lidja kienet tqim lill-Alla, espressjoni li tfisser konvertita għar-reliġjon Ludija. Darba f'jum is-Sibt San Pawl mar jippriedka f'dar fejn kienu jiltaqgħu jitolbu. Lidja kienet tisma'. Il-mulej fetħilha moħħha biex tixrob kull ma kien jgħid Pawlu u tgħamdet u dara. Hekk kienet l-ewwel mara li saret nisranija fl-Ewropa. Jidher li Lidja kienet mara għanja u għalhekk talbet, anzi insistiet biex Pawlu u sħabu Silas u Luqa jidħlu joqogħdu għandha tul il-waqfa tagħhom Filippi. Filippi lil Pawlu u lil Silas wara li ċartulhom il-bishom u sawtuhom bil-bsaten tefawhom il-ħabs minn ġew meħlusin minħabba li kienu ċittadini Rumani bil-patt li jitilqu minn hemm. Qabel telaq minn Filippi, Pawlu mar mill-ġdid għand Lidja, isellem lill-insara tal-post u jħeġġiġhom iżommu sħiħ fil-fidi. Atti kapitlu 16, vers 11. Barra minn dan it-tarif li nsibu fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli dwar Santa Lidja ma nafu xejn aktar fuqha. Hi patruna ta' dawk li jiżbaw id-drappijiet. Santa Lidja kellha l-kuraġġ mhux biss li tikkonverti imma li tagħti xhieda tal-fidi ġdida tagħha b'mod pubbliku. L-imġiba u żelu tagħha juruna bliema konvinzjoni kienet ħadnet it-tagħlim li waslula l-Apostli dwar Kristu. U aħna llum nuri u fidi soda, żelu u entużjażmu, mod li bih nistgħu nkunu ta' xhieda għal dawk ta' madwarna. Fl-ittra apostolika Motu Proprio Data, Porta Fidei tal-Papa Benedittu 16 insibu dan. Mhux ta' b'xejn li fl-ewwel sekli l-insara kienu mistennija li jitalmu l-kredu bl-amment. Dan kien iservihom bħala talba ta' kuljum biex ma jinsewx l-impenn li ħadu fil-Magħmudija. Sant Wistin ifakkarna f'dan bi kliem mimli tifsir meta f'omelija fuq ir-reditio simboli dwar it-talba tal-kredu jgħid: is-simbolu tal-misteru qaddis li rċevejna il-koll flimkien u li llum kull wieħed minnkom stqar u kliem li fuqu mibnija il-fidi ta' Omna l-Knisja fuq il-pedament sod li hu Kristu l-Mulej. Intom irċevejtuh u lqajtuh imma tridu żommuh dejjem f'moħħkom u f'qalbkom, tridu ittennuh f'sodkom, taħsbu fuqu fil-pjazzezz u ma tinsewx intom u tiklu, u anki meta l-ġisem ikun rieqed, tridu tisru fih f'qalbkom. Issa nixtieq nuri triq li tista' tenna nifhmu b'aktar profondità mhux biss x'fiha l-fidi tagħna, imma wkoll dak l-att li bih niddeċiedu li nafdaw ruħna bis-sħiħ f'Alla b'libertà sħiħa. Infatti teżisti għaqda qawwija bejn l-att li bih temmen u l-kontenut li naqblu fuqu. L-Apostlu Pawlu iħallina nidħlu l-ġewwa f'din ir-realtà meta jikteb wieħed jemmen f'qalbu u jistqar b'xuftejh. Rumani kapitlu 10 vers 10. Il-qalb turi li l-ewwel qatt li bih naslu għal fidi u don ta' Alla u azzjoni tal-grazzja li taħdem u tibdel il-bniedem mill-qiegħ. L-eżempju tal-Lidja jgħidilna ħafna dwar dan. San Luqa jirrakkonta li meta Pawlu mar Filippi f'jum tas-Sibt ħabbar l-Evanġelju lil xi nisa, fosthom kien hemm Lidja u il-mulej fetħilha qalba biex tifhem dak li kien qed jgħid Pawlu.
Din l-espressjoni importanti ħafna. San Pawl qed jgħallem li mhux biżżejjed inkunu nafu il-kontenut ta' dak li rridu nemmnu, imma li qalbna fejn jinsabu l-affarijiet l-aktar eżies għalina trid tkun miftuħa għal grazzja biex inkunu nistgħu nidħlu fil-fond u nifhmu li dak li tħabbar lilna hu l-kelma t'Alla. Min-naħa l-oħra, l-istqarrija bil-fom turi li l-fidi titlob xhieda u impenn fil-pubbliku. In-Nisrani qatt ma għandu jaħseb li t-twemmin hu xi ħaġa privata, il-fidi hi deċiżjoni li noqogħdu mal-mulej biex ngħixu miegħu u li noqogħdu miegħu u mezz biex nifhmu dawk ir-raġunijiet li bihom nemmnu. Il-fidi propju għax hija qatt tal-libertà tagħna titlob ukoll responsabbiltà soċjali dwar dak li wieħed jemmen fih. Fil-jum ta' Pentekoste, il-Knisja turi biċ-ċar din id-dimensjoni pubblika u meta wieħed jemmen u jħabbar bla ebda biża' il-fidi tiegħu lill-bnedmin kollha. Id-don tal-Ispirtu Santu li biha nkunu nistgħu naqdu l-missjoni tagħna u b'hekk tissaħħaħ ix-xhieda tagħna li ssir waħda libera u kuraġġuża. Talba. O mulej, intajt lil Santa Lidja qalb miftuħa għal kelma tiegħek li salvat lila u lil dawk li bħala ħallewk tidħol fil-ħajja tagħhom. Għati lilna wkoll il-grazzja li nibqgħu nimxu b'entużjażmu u b'impenn il-fidi li nħadnu, hekk li nipprattikawha wkoll fil-pubbliku bla mistħija ta' xejn, filwaqt li nżommu f'moħħna li meta inti issallabt b'imħabba għalina dan għamiltu fil-pubbliku minkejja l-umiljazzjonijiet kbar li dan fisser għalik. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.